Bħalma għamlet il-qorti ta' Għawdex, il-qorti tal-appell kriminali presiduta mill-imħallef Giovanni Grixti ukoll ċaħdet it-talba l-libertà provizorja illi saret minn Dun Giuseppe Sultana u Dun Giuseppe Cini, iż-żewġ saċerdoti akkużati b'abbuż sesswali u stupru fuq minorenni. Fil-bidu tal-ġimgħa d-difiża preżentat rikors fil-qorti bilan li jitolbu l-ħelsim mill-arrest taż-żewġ akkużati. Din it-talba ma sabitx l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni fejn qalet li hija tħalli kollox fidejn l-istess qorti. Fil-waqt illi Sultana u akkużat b'abbużi sesswali u korruzzjoni ta' minorenni meta hu bħala saċerdot kellu jara li dawn l-abbużi ma jseħħux, Cini qed jiġi mixli wkoll bi stupru. Huma qed jiġu akkużati li wettqu dawn ir-reati fuq abbati tifel li dak iż-żmien kellu anqas minn 12 sena. Dawn ir-reati seħħew bejn l-2003 u l-2005. Giuseppe Sultana serva fil-parroċċa tax-Xara Għawdex u anke barra minn Malta u Joseph Cini serva fil-parroċċa tal-Asri bejn l-1992 u l-2004 kif ukoll fil-parroċċa tax-Xara. Iż-żewġ assassin Awċin ġew sospiżi milli qazzu u mid-dmirijiet oħra ta' saċerdoti. Din is-sospensjoni waslet fuq rakkomandazzjoni li għamlet is-Safeguarding Commission tal-Kurja wara r-rapporti li rċeviet dwar dawn iż-żewġ assassin. Il-kompilazzjoni li qed tinstema' quddiem il-Maġistrat Monika Vella se tkompli fil-qorti ta' Għawdex nhar it-tnejn 8 ta' Marzu. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-Ispettur Joseph Busuttil fil-waqt li għall-akkużati qed tidher l-Avukat Angel Formosa.